Grupp ta' migranti li tniżlu f'pajjiżna fis-7 ta' Lulju u fl-4 ta' Wissu li għadda minn fuq il-bastiment Alan Kurdi ħallew pajjiżna sabiex ikunu rilokati fi Franza. L-immigranti kienu mejjuna mill-awtoritajiet lokali, l-awtoritajiet tal-Organizzazzjoni Internazzjonali tal-Migrazzjoni u uffiċjali mill-Ambaxxata Franċiża f'Malta. Fi stqarrija, il-Gvern qal li l-proċess ta' relokazzjoni huwa riżultat ta' ftehim ad hoc li kien sar bejn il-Kummissjoni Ewropea, Malta u membri stati oħra tal-Unjoni Ewropea. Intant, fl-aħħar sigħat komplet tiżviluppa s-sitwazzjoni tal-bastiment Open Arms li abbord fuqu hemm aktar minn 100 immigrant. Aġenziji tal-aħbarijiet internazzjonali qalu li l-Ministru Taljan Matteo Salvini tal-permess lil 27 immigrant taħt l-età abbord dan il-bastiment sabiex jidħlu fl-Italja. Minkejja dan, madwar 100 immigranti oħor li l-maġġoranza tagħhom huma Afrikani, xorta waħda se jkunu ilhom aktar minn 18 jum bejn sema u ilma bit-tama li jidħlu fil-gżira ta' Lampedusa. Għalkemm il-Gvern Spanjol aċċetta li jdaħħal dawn l-immigranti fil-port ta' Malorka, l-għaqda mhux governattiva li tmexxi l-Open Arms qalet li t-tul ta' ħin sabiex il-bastiment jasal fil-port Spanjol se jħalli impatt negattiv fuq l-immigranti abbord. L-għaqda appellat lill-awtoritajiet Spanjoli u Taljani sabiex jilħqu qbil biex dan il-bastiment bl-immigranti jidħol fl-aktar port qrib u sikur. Il-medja internazzjonali rrapportat ukoll kif diversi minn dawn l-immigranti bdew jaqbżu l-baħar bit-tama li jaslu fuq l-art. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.